ma' 30 tonnellata kannabis instabu fuq il-vapur MV Goldstar li nħakem minn Nirien fl-ibħa territorjali Maltin. Is-sejba saret wara li l-Forzi Armati ta' Malta u d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ikkontrollaw in-Nirien wara li sejħu sabiex jassistu fl-operazzjoni tat-tifi tan-nar. Il-vapur Goldstar li huwa rreġistrat it-Tanzanija allegatament ingħata tan-nar mill-membri tal-ekwipaġġ wara li ġie interċettat mill-Gwardja Difinanza Taljana. Jidher li l-ekwipaġġ disa Sirjani u Indjan ma li raw il-laneġġ Taljani resqin lejn il-vapur qabdu n-nar u wara qabżu l-baħar. Il-vapur ingħata n-nar waqt li kienet ibaħħar madwar 30 mil nautiku fit-tramuntana ta' Malta. Il-Forzi Armati ta' Malta qalu li tard il-ġimgħa wara nofsinhar iċ-ċentru tal-operazzjonijiet f'Ħalluqa irċieva messaġġ li hemm bżonn assistenza urġenti wara li vapur inħakem minnirien. Fuq post intbagħtu minnu fih żewġ patrol boats il-P23 u l-P52 kif ukoll helikopter għalwett. Ir-riżulta li l-vapur tal-merkanzija twil 85 metru li fuqu kien hemm 9 membri ta' l-ekwipaġġ inħakem minnirien waqt li kien qed ibaħħar fl-ibħra territorjali Maltin. Il-Gwardja Difinanza Taljana qalet li kienet ilha iljiem tissorvelja l-movimenti tal-vapur fuq suspetti li dan qed iġor konsinja kbira ta' droga. Wara li qabżu l-baħar il-membri ta' l-ekwipaġġ ġew salvati mill-Gwardja Difinanza fejn ġew arrestati b'rabta ma' ċirku kriminali ta' traffikar ta' droga fil-Mediterran. Fuq post intbagħtet ukoll il-lanċa tal-Protezzjoni Ċivili il-Garibaldi sabiex titfi n-nar kif ukoll laneġġ Taljani u vapur ieħor Nos Taurus. Il-membri kollha ta' l-ekwipaġġ huma f'kundizzjoni ta' saħħa tajba. Wara li ġie assigurat li n-nar intefal kollox, membri tal-ekwipaġġ tal-P52 telgħu fuq il-vapur għal aktar investigazzjonijiet. Is-suldati Maltin qed ikunu assistiti mill-membri tal-Gwardja Difinanza. Transport Malta segwit l-aħħar żviluppi fejn tard is-sibt wara nofsinhar l-MV Goldstar ingħata f'idejn l-awtoritajiet Taljani u se jiddaħħal fil-ports qalli ta' Pozzallo.